Il-Gvern se jgħin lil dawk li riżultat tal-COVID-19 seta' kellhom il-pensjoni futura affettwata b'mod negattiv. Dan ħabbru l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività politika fil-Furjana li saret b'konformità totali mal-istruzzjonijiet mill-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Prim Ministru Abela spjega li kawża tal-pandemija jista' jkun hemm ħaddiema li se jirtiraw sal-2023 li kienu se jispiċċaw b'inqas pensjoni għaliex il-COVID-19 affettwat id-dħul tal-2020. Għalhekk ħabbar li se tinbidel il-liġi biex il-ħaddiema li naqsilhom id-dħul fl-2020 jitqisilhom id-dħul ta' Jannar u Frar tal-2020, żmien fejn f'Malta kienet għadha ma waslitx il-pandemija biex tinħaddmilhom il-pensjoni. Fil-każ ta' persuni li jaħdmu għal rashom li naqsilhom id-dħul fl-2020 se tkun ikkunsidrata l-paga tal-2019. Jiġifieri se jkollna hawnhekk sitwazzjoni fejn dak kollha li sofrew telf fil-qlieħ tagħhom fl-2020 se jitqies għal fini tal-pensjoni tagħhom daqs li kieku ma kellhomx telf u allura da se jissarraf f'pensjoni li b'ebda mod ma hija se titnaqqas minħabba il-COVID. Dan għal il-Prim Ministru u eżempju ieħor ta' gvern li ma jinsel l-ħadd. Dr. Abela żied ukoll li kull Malti wawċi jaf biċ-ċar minn għenu kien ta' spalla l-poplu f'din is-sena ta' sfida. Din kienet ċara fost l-oħrajn bl-iskemi tal-vouchers bil-COVID Wage Supplement u anke l-għajnuna fix-xiri tal-proprjetà. Il-Prim Ministru spjega kif dan il-Gvern qed ikun realistiku dwar dak li għaddej madwaru u li senet diversi sfidi li għandu qudiemu pajjiżna fosthom fl-immigrazzjoni. Quddiem din l-isfida, il-Gvern se jqis l-ewwel l-interess tal-Maltin u l-Awċin u qed jara li jindirizza din il-problema mis-sors. Kellek taqlib ukoll politiku fuq in-naħa Libika u hemmhekk baqa' tgħaddejja l-ħidma b'saħħitha tal-Gvern tagħna biex inrażnu il-problema mit-tluq tagħha. Dik nemmnu konvinti li dik hija s-soluzzjoni li din il-problema tiġi indirizzata mis-sors tagħha. Dan b'differenza l-oppożizzjoni li qed tipprova tirritorna 50 immigrant lura lejn pajjiżna mill-Libja. Kellna membru tal-oppożizzjoni li llum qiegħed parti f'kawża mas-soċjetà ċivili ta' Bernard Grech biex iġibu 50 immigrant mill-Libja f'Malta. Dr. Abela semma wkoll il-problema tal-Air Malta wara li ġiet affettwata b'mod negattiv minħabba l-pandemija u qal li dan il-Gvern huwa kommess li jsalva l-linja nazzjonali tal-ajru. Dwar il-ħidma tal-Gvern fl-aħħar jiem, il-Prim Ministru rrefera l-istatistika tal-Eurobarometru li wriet li l-Maltin huma l-aktar poplu ottimist dwar il-futur ekonomiku tal-pajjiż. Dan fl-istess żmien li pajjiżna jinsab għaddej bl-aqwa pjan ta' vaċċinazzjoni fl-Ewropa. Hija statistika li ma jmerja ħadd li turi li aħna laqqamna aktar minn 10% tal-popolazzjoni tagħna. L-ewwel fl-Ewropa, l-ewwel fl-Unjoni Ewropea fir-rata ta' tilqim ras ar ras. Dak li għamilna f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Abela rrimarka wkoll il-ħidma kbira ta' dan il-Gvern fil-qasam infrastrutturali u anke l-ftehim kollettiv il-ġdid tal-ħaddiema tal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma. Hawn irrefera għal kritika reċenti mill-Oppożizzjoni dwar il-ħidma li qed issir f'Għawdex. Possibbli tasal titkellem hekk fuq investimentant kruċjali għal Għawdex u tgħidlu ħrafa teżopu. Però dik hija ħbib tiegħi d-differenza bejn min verament jemmen fl-Awċin u min mhux konvint mill-importanza ta' Għawdex anke f'dik li hija l-ekonomija tal-pajjiż. Dr. Abela semma wkoll attakk sfrenat fuq il-Kunsillier żagħżugħ tal-Partit Laburista u kif dan jixet in-nuqqas ta' twemmin fiż-żgħażagħ. L-attakk wasal anke mill-ex Chief of Staff Tostingat Manuel Delija li sostna li Carlos Zarb falla l-O-levels tiegħu minkejja li dan mhuwiex veru. Ingħaqad dak li jmexxi s-soċjetà ċivili ta' Bernard Grech u fuq il-blok tiegħu qallu inżagħżugħ li fallejt l-O-levels tiegħek. Ara naqra li żgħażagħ kif jippruvaw jiddemoralizzawhom. Issa parti li mhux vera, di tal-O-levels, imma qas li kienet. Min bniedem li tagħna l-ikbar falliment fit-trasport pubbliku f'pajjiżna tippretendi li jiġi attakka żagħżugħ fuq l-O-levels? Il-Prim Ministru qal li se jibqa' jiddefendi bħiltu kollha liż-żgħażagħ u l-vuċi li joffru għaliex b'hekk verament inkunu gvern li jemmen fil-potenzjal tagħhom. Lill-oppożizzjoni li kritikat il-Gvern dwar ħatrit ibbażati fuq affiljazzjoni politika, il-Prim Ministru fakkara f'żewġ ħatrit importanti li saru din il-ġimgħa fosthom f'kumitat li jirrevedi l-loti ta' tenders pubbliċi fejn ħatar chairman li hu ex konsiljer u ex kandidat MEP nazzjonalista. Dr. Abela esprima d-diżappunt tiegħu wkoll għall-attakki fil-gazzetti minn esponenti tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil dwar l-appelli tiegħu għall-Aqda Nazzjonali.
Quddiem dan kollu l-Prim Ministru Abela temm jaċċenna l-kunċett ta' Tim Malta li qed jadotta dan il-Gvern li permezz tiegħu qed ikompli jxetti l-għaqda nazzjonali li tanti essenzjali f'dan iż-żmien ta' sfida. Il-valur tal-għaqda, l-valur li nħobbu lil xulxin, li naħsbu f'ħadd ieħor dal-valuri sbieħ illi tallimna f'dawn l-aħħar xhur jew saħħaħna f'dawn l-aħħar xhur, ejja ħanibqgħu naħdmu flimkien sabiex nieħdu lil dan il-pajjiż li tant u tant inħobbu lejn fejn verament jixraqlu.